se jkun fih sit solari u minnu fi żmien li ġej se jingħataw servizzi tas-saħħa differenti. Il-Prim Ministru Robert Abela sejjaħ iċ-ċentru tas-saħħa Vincent Moran bħala eżempju b'saħħtu favur is-servizz tal-kura fil-komunità għan-nies. Fi żjara fuq il-post f'Raħal Ġdid il-Prim Ministru Abela ra l-aħħar irtokki f'dan iċ-ċentru li fih se jsiru anke operazzjonijiet minn kirurgi u speċjalisti għal pazjenti li jerġgħu lura darhom ftit wara l-istess operazzjoni. Iċ-ċentru li sar b'investiment ta' fondi pubbliċi u Ewropej li nkisbu mill-Gvern Malti se jservi għan-nies tan-nofsinhar ta' Malta fejn mistenni jaqdi madwar 130,000 ruħ li jiġu bżonn is-servizzi permezz anke ta' apparat tekniku f'dan iċ-ċentru tas-saħħa. Fi żjara li għalija kien hemm ukoll il-Ministru tas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġew Etienne Abela, il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Robert Chwiereb spjega l-ammont ta' servizzi u spazji li hemm biex dan iċ-ċentru jkompli jsaħħaħ is-servizz tas-saħħa. Iċ-ċentru se jkun qed jgħaqqad bosta servizzi taħt saqaf wieħed u jkompli jnaqqas id-dipendenza fuq l-isptar Mater Dei. F'diskussjoni ma' diversi ħaddiema, il-Prim Ministru Abela nnota kif il-professjonisti u n-nies qed jilqgħu aktar il-viżjoni tal-Gvern għas-settur tas-saħħa billi tingħata aktar enfasi lejn servizzi fil-komunità. Dr. Abela nnota wkoll kif dan iċ-ċentru anke servizzi għal kura tas-saħħa mentali se jkunu qed jingħataw. Bil-ħaddiema jispjegaw aspetti ieħor pożittiv li se jibda fiċ-ċentru imsemmi għal Vincent Moran, dak ta' fiżjoterapija u konsulenzi għal mart tal-qalb li bħalissa qed jingħata f'Mater Dei iżda se jiġi offrut fil-komunità f'Raħal Ġdid. Servizzi oħra offruti huma dawk għal kura ta' snien b'faċilità dentali apposta. Il-proġett sar ukoll b'attenzjoni lejn is-sostenibilità u ż-żieda fl-effiċjenza fl-użu tal-enerġija, anke dik alternattiva.